Dikjerazzjonijiet ta' ċertu studenti universitarji kontra l-vaċċin tal-COVID-19 wassal biex l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Istudenti tal-Mediċina tiddistakka ruha mill-opinjoni ta' ċertu studenti u appellat favuri til-qim. Fis qarrija l-Assoċjazzjoni qalet li l-evidenza xjentifika turi li t-tilqima kontra l-COVID-19 hija waħda effettiva u sigura. Uħut mill-istudenti li ħarġu kontra l-vaċċin ħadu sen fi protesta li saret fil-Belt Valletta kontra t-tilqim. Iżda ma' One News, is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Istudenti li qed jaspiraw li jsiru tobba, ħeġġeġ biex kulħadd imur u jitlaqam kontra l-virus li ħa bosta ħajjiet u nfetta bosta nies. Il-vaċċin jipproteġik minn naħa l-oħra li jekk inti ġib il-COVID, is-sintomi ikunu ħafna inqas ħolox milli kieku inti minn tixi vaċċinat. Ġifiri l-appell tagħna in line ma' saħħa pubblika huwa li kemm jista' jkun in-nies li huma eliġibbli jingħataw il-vaċċin u jieħdu l-vaċċin. Daniela Ġus żied jgħid li l-MMSA u l-istudenti tal-mediċina taw l-għajnuna tagħhom matul il-pandemija b'bosta modi fosthom floti tal-vaċċin. Stqar li fost is-700 membru li hemm preżenti fl-MMSA, dawk li ma jaqblux ma l-importanza tal-vaċċin huma fil-minoranza. U appella sabiex in-nies joqogħdu attenti għall-informazzjoni dwar il-vaċċin li tista' tkun qarrieqa. Oriġinarjament konna ħriġna kampanji in ġenerali fuq il-vaccinations li huma importanti x'tib ta' vaccinations hemm, ġifieri hemm diversi tipi għandek live, għandek attenuated, għandek li huma bbażati fuq l-mRNA. U apparti minn hekk ukoll dħalna fid-dettall fuq kif huwa importanti li l-misinformazzjoni aħna nippruvaw innaqsuha għax palma qed oriġinarjament il-vaccinations in general huma importanti ħafna. Fis-tqarrija separata, il-Kunsill Mediku Malti wkoll fisser il-vaċċin bħala għodda importanti fil-ġlieda kontra l-pandemija. Dan fl-isfond li l-awtoritajiet issa qed ilaqmu lin-nies residenti f'pajjiżna mingħajr appuntament, fosthom anke bi kliniċi mobli li qed iduru l-pajjiż u li għalihom kien hemm konkorrenza qawwija kull fejn kienu.